L-Electrogas, il-konsorzju li jmexxi l-Power Station tal-Gas f'Delimara, ikkonferma li kien hemm il-ħsieb li s-sit tal-Power Station il-ġdida jintuża wkoll għall-proċess ta' Bitcoin mining, fi kliem sempliċi biex jiġu magħmula l-flus diġitali tat-tip kripto. Din l-aħbar kienet żvelata fil-Parlament mid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li ppreżenta korrispondenza li turi li l-Electrogas kienet qed tikkunsidra diversi setturi oħra li minnhom tista' tibbenifika billi tuża l-enerġija prodotta mill-Power Station. Il-korrispondenza turi li wieħed mid-diretturi tal-Electrogas, Turab Musayev, illi jaħdem mal-kumpanija tal-Azerbajġan Sokar, jipproponi l-użu tal-Bitcoin mining lill-ex direttur kummerċjali tal-konsorzju. Il-proġett ma seħħx biss minħabba fattur wieħed, minħabba li l-installazzjonijiet simili tal-Bitcoin normalment jibnew fi klimi aktar kisħin minn ta' pajjiżna u li dan huwa każ kummerċjali li kien ikkonsidrat bħala diffiċli. Fil-Parlament Jason Azzopardi ddikjara li dan huwa każ ieħor li juri skandlu fl-ikbar skandlu ta' pajjiżna dak tal-Power Station ġdida. Kompla li dawn l-aħħar rivelazzjonijiet li juru l-kobba mħabbla ta' dan il-proġett jikkonfermaw li dan huwa dak li fisser Muscat meta qal li ninsabu fl-aqwa żmien. Dan hekk kif issa bir-rivelazzjonijiet li ħarġu ġie konfermat li bħala poplu spiċċajna nħallsu mal-200 miljun euro aktar kull sentejn bl-għażla tal-Power Station tal-gas u li qed naħsdu dak li żrajna bil-konsegwenza li spiċċaw iħallsu l-Maltin u l-Awċin.